Fil-katekezi tagħna llum ma' Bubinti ser inkomplu nitkellmu dwar it-tema ta' salvazzjoni li dal-aħħar kont qed nitratta magħkom f'mixja ftit fit-tul u profonda li għamilna x'inqis li hija mixja ħafna importanti fejn tidħol din it-tema li xi l-qalba anka tal-missjoni tal-Knisja, messaġġ ċentrali tal-kelma talla. Hekk fil-qalba ta' dak li aħna msejħin biex inwasslu anka lill-oħrajn bħala Knisja. U bil-mod il-mixja li għamilna kienet tinkludi dawn it-tappi. Bdejna billi rajna li din it-tema tas-salvazzjoni li ħanitkellmu dwar għandha l-lajn tagħha is-sorsi tal-verità fil-kelma talla u tradizzjoni qaddisa tal-Knisja. U tlaqna billi naraw is-sitwazzjoni kif inhi u għedna li huwa Alla li jurina l-verità ta' din is-sitwazzjoni illi l-umanità kollha tinsab fis-sitwazzjoni kim sejħa ta' dnub. Rajna li dnub jimmanifesta ruħu f'diversi dnubiet. Rajna wkoll li lejn l-aħħar ta' żminijiet id-dnub sejjer f'aktar rasu. Rajna kif il-qalb jatron ta' dnub. Rajna eżattament x'inhu id-dnub. Rajna x'huma l-konsegwenzi ta' dnub. Mbagħad rajna kif Alla huwa li jieħu l-inizjattiva quddiem id-dnub tagħna billi jagħmel pjan sieħ ta' salvazzjoni li l-ħelmilja tiegħu fi Kristu bħala l-uniku salvatur tal-bniedem li salvana permezz tal-passjoni, il-mowt u l-qawmin tiegħu. Rajna li bil-passjoni, il-mowt u l-qawmin tiegħu, il-misteru tal-għajt, Ġesu ineħħi dnub, jaħfir id-dnub u l-inna jagħmilna ħolqien ġdid u dan kollu minħabba il-ħniena infinita ta' Alla. Rajna kif it-tweġiba tal-bniedem u dan kollu għal jikkollabora mal-grazzja tal-Alla. U dan billi jemmen f'dak li għamel Ġesu, jindem mid-dnub tiegħu, jitammet, jirċievi l-don tal-mawdija, jgħix fil-imħabba wara l-mawdija fil-imħabba tal-Ispirtu u jippersevera sal-aħħar. Illum eżistijaj nixtieq illi nibda nikkonkludi din is-serje ta' katekesijiet billi nitkellem dwar l-universalità tas-salvazzjoni. U l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid fuq dan illi x-xewqa ta' Alla hi li l-bnedmin kollha isalvaw. Tagħmilha ċara San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lil Timotju kapitlu 2 vers 4. Meta jgħid Alla jrid li l-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu il-verità. Il-bnedmin kollha. M'hemm ħadd li huwa esklus minn dak li Kristu għamel għalina fuq is-salib. Alla jrid il-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Il-verità li qed jitkellem minnha hawnhekk San Pawl mhix il-verità tax-xjenza jew l-matematika, hija l-verità tal-pjan ta' Alla l-bniedem, il-verità tal-imħabba ta' Alla l-bniedem, il-verità li Alla iħobb il-bniedem, li jaħfirlu d-nubiet tiegħu u salvaħ jieħdu miegħu il-ġenna għal dejjem. Din hija din il-verità. U għall-bnedmin kollha mela aħna eżistijaj m'hemm ħadd ħażin kemm hu ħażin, żbalja kemm żbalja, għamel x'għamel se tagħmel l-ara affarijiet fuq dil-art, da xi ħadd tista' tkun int hija waqt li bħalissa qed issegwini. Aħna ħadd minna mu esklus mis-salvazzjoni. Waqt li ngħidu dan eżistijaj, nixtieq illi anka niċċara xi punti u xi aspetti ħalli jkollna l-affarijiet ċari fil-ħajja tagħna, xi punti u xi aspetti ta' affarijiet li ġieli nisimgħu jew min jgħidhom xi drabi ikunu u minnu jista' jkun saċerdot, jista' jkun programm fuq television, jista' tkun qiegħed fi grupp qed titkellem jew ħsibijiet li jiġu lilek. Nixtieq niċċara ftit hekk għajdut ħanidlhom hekk li jingħataw fejn tidħol is-salvazzjoni. Uħud jgħidulek li għax Alla jrid il-bnedmin kollha isalvaw, Alla tantu ħanin illi żgur ħadd mhu se jintilef. Eżisti, Alla jrid li kulħadd isalva. Però Alla ma jimponix is-salvazzjoni tiegħu fuq ħadd. Kieku qiegħda hija hekk eżisti li Alla xu ħanin
allura żgur li ħadd mu ħajjintilef, allura Alla din inneħħi l-libertà tagħna milli aħna nażlu lilu u minn dak li huwa mela lina, u allura jekk inneħħi l-libertà m'hemmx aktar relazzjoni ta' mħabba bejna u bejnu, għax l-imħabba tinsab fil-libertà li aħna nażlu lilu. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu li għax Alla daqshekk ħanin żgur li ħadd ma jintilef, b'daqshekk laqqas ma jfisser li ngħidu li xi ħadd intilef. Aħna ma nistgħu ngħidu fuq ħadd li xi ħadd intilef. Il-Knisja temmen u tallem l-eżistenza tal-infern, però ma tistax tgħid li hemm xi ħadd l-infern li fiex jagħten. Għaliex? Għax dik hija fil-kelma tal-Alla. Imma li xi ħadd qiegħed l-infern il-Knisja ma tistax tgħidha, l-Knisja tista' tgħidilna biss il-possibilità li xi ħadd jista' jmur l-infern. Imma ma tistax tgħid li hemm xi ħadd l-infern, għaliex jekk tagħmel hekk il-Knisja tkun qed tiġġudika. Jekk jiena ngħid li hemm xi ħadd l-infern, jiena nkun qed niġġudika dik il-persuna, u dak il-ġudizzju huwa biss f'idejn Alla u dik il-persuna partikolari. Mela idu nkun ċar, ma jekk nixtieq li dawn l-affarijiet ikunu ċari. Alla jrid li kulħadd isalva, imma Alla ma jimponix is-salvazzjoni fuqna bil-fors, hija fl-għażla libera tagħna illi aħna nażluha. Il-infern jiġifieri titlef ruħek għal din fl-infern huwa possibilità mela reali, imma l-Knisja u kull bniedem ħadd ma jista' jgħid li xi ħadd qiegħed żgur l-infern. Minn din l-art ħadd ma jista' jgħidha. Il-possibilità li aħna nistgħu ntilfu ruħna eżistijej insibuha kemm fit-talim tal-Vanġelu u anke fit-talim ta' Knisja. Jekk naqbdu San Matteo kapitlu 7 verses 13 sa 14, Ġesu jgħidilna għaddu mill-bib id-dejjaq għax wiesa l-bib u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien, mela hemm triq li tieħu għat-telfien. U Ġesu jgħid u ħafna huma li għaddu minna. U jista' jgħidha, aħna ma nistgħux ngħiduha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa triq li tieħu għal-ħajja u ftit huma li jsibuha. Għażiż tiegħi dan kliem Kristu li aħna ma nistgħux inwarbuh mhux kliem ta' biża' huwa kliem ta' mħabba għax il-mulej qed jgħidilna aqbdu l-bieb id-dejjaq li jwassalkom għal-ħajja ta' dejjem. It-talim tal-Knisja mnaħlu wara fil-Katekiżmu, paragraf 161 jgħidilna iżda l-kemm aħna nistgħu niġġudikaw li jemil fih nifsu ħtija gravi, il-ġudizzju fuq in-nies għandna nħalluh għall-ġustizzja u l-ħniena tal-Alla. Araw kemm hija ċara dak illi kont qed ngħid. Il-Knisja tista' tgħid li hemm l-infern huwa talim ta' Knisja, imma ma tistax tgħid li xi ħadd qiegħed l-infern. Nistgħu niġġudikaw l-emil jekk xi ħadd joqtol il-qtil u ħażin. Imma ma nistax niġġudika dik il-persuna. L-adulterju u ħażin fih innifsu huwa kontra dak li Alla jrid mill-bniedem. Però ma sax niġġudika dik il-persuna bejn il-kuxjenza tagħha u Alla. L-Knisja ra tagħmilha ċara, iżda l-kemm aħna nistgħu niġġudikaw l-emil fih innifsu ħtija gravi, il-ġudizzju fuq in-nies għandna nħalluh għall-ġustizzja u l-ħniena tal-Alla. Mela waqt li nagħmilha ċara Alla jrid il kulħadd isalva u t-tama tagħna għandha tkun li kulħadd isalva, però b'naħa l-oħra l-libertà tal-bniedem Alla mhuwiex se jimponi lilu nnifsu fuqna. Alla huwa mħabba u l-imħabba ma timponix lilha fisha. Alla huwa dejjem jiftħilna qalbu. Il-kustat miftuħ tiegħu għal kulħadd imma f'idejna biex neħtlu minnu. Nixtieq nitkellem eżistija anke nitlu daqsxejn bil-mod il-mod hekk hawn numru ta' mistoqsijiet li nixtieq inwieġeb hekk hemm fuq din it-tema tas-salvazzjonità. Bħalit ftit u mbagħad neħtlu fihom. Aħna l-Kattoliċi jekk Ġesux l-uniku Salvatur, dawk li jemnu falla ma jemnux fi Kristu, dawk li qas jemnu falla, allura għandna bżonn evanġelizzaw, għaw daw il-mistoqsijiet kollha li aħna nipprova nweġibhom bil-mod il-mod biex ikollna ċarezza anke ta' talim f'moħħna. Dwar is-salvazzjoni tagħna l-Kattoliċi, ġifieri dak li aċċettajna lil Kristu fil-ħajja tagħna, il-Knisja għandha dan it-talim x'tatina. Ħa nagħmel referenza għal katekiżmu tal-Knisja Kattolika
paragraf 1864. Meta tgħidlek? Id-dnubit kollha u id-da kollha jinħafrulhom il-bnedmin, imma dnub lil min jieqa' fil-Ispirtu Santu ma jinħafirx. Il-Katekizmu tal-Knisja hawnhekk jikkwota il-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 12 vers 31. Meta l-Knisja tagħmel salvazzjoni tgħid id-dnub lil min jieqa' fl-Ispirtu Santu ma jinħafirx, u dina irridu nifhmuha allura x'inhu id-dnub tad-dawwa bl-Ispirtu Santu. Id-dnub tad-dawwa bl-Ispirtu Santu mhux li tgħid ħaqq u wara issemmi l-Ispirtu Santu ħankun ċar li kulħadd jifhimni. Id-dawwa bl-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu minnu? Huwa l-imħabba talla imsawba fi qlubna. Mela li tieqaf l-Ispirtu Santu, inti huwa li tieqaf tirreżisti l-imħabba talla lik. U allura mhux Alla ma jridx jaħfirha dil-ħaġa, imma jekk int tirreżisti l-imħabba talla, int qed tirreżisti l-maħfra talla, mela mhux Alla ma jaħfirx dil-ħaġa, imma propju dan huwa dnub li jmur kontra l-maħfra u l-imħabba talla. Ġifieri mhux jien ma rridx naħfirlek, int ma tridx il-maħfra. F'dak is-sens li ma jinħafirx eżistijaj. Għax l-Ispirtu Santu kif jgħidilna San Pawl fir-Rumani fil-kapitlu 5, vers 5, l-Ispirtu Santu l-imħabba talla msawba fil-qlubna li nifqulu li aħna nirrifjutaw sal-punt tal-mewt l-imħabba talla lina. Il-Katekizmu jkompli jgħidlek il-ħnina talla jibla qis. Iżda min għax irid ma jilqax sobien il-ħnina talla, ma jkunx irid il-maħfra għal dnubietu u s-salvazzjoni li qed joffrilu l-Ispirtu Santu. Dan it-twebbis waslu biex jibqa' ma jindimx sal-aħħar u jieħu l-pjena ta' dejjem, ġifieri l-infern. Mela min għaraf? Aħna li għarafna Kristu. Għaraft li Ġesu u l-verità, li Ġesu u l-ben Alla, Ġesu s-Salvatur. Imma minkejja li għaraftu tirreżistih ma tridx il-maħfra li jrid jagħtik, mela għaraftu imma ma tridx il-maħfra. Alla ma jista' jagħmel xejn. Dinja id-dnub li ma jinħafirx u għandu konsegwenzi fl-eternità, issa dina minnu jagħmilha b'mod konxju. Hija serja eżistijaj. Ġesu, San Mattew kapitlu 7 vers 21, jgħidilna mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-sala l-ismawit, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieru li fis-ismawit. Din hija kelma oħra li turina li aħna mhux biżżejjed għarafna lil Ġesu, imma rridu nagħmlu dak li Ġesu jrid minna biex insalvaw ruħna. Jiġifieri li inti sempliċement m'ammet li int Kattoliku mhux passaport dritt tal-ġenna ta' biex nagħmluha ċara. Mhux kull min jgħid li mulej, imma min jagħmel waħda mill-affarijiet li nagħmlu u nibqgħu naċċettaw l-imħabba u ħnina tiegħu sal-aħħar. Sa Luqa kapitlu 12 vers 48 dinna għax jekk tawk ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandek. Mela aħna l-Kattoliċi eżistijaj li nemmnu li għarafna u li għandna l-verità sħiħa, il-verità li tbiss dwar min huwa Alla, min hu l-bniedem u s-salvazzjoni tiegħu. Jekk aħna di għarafnija għax ġimot ilna ħafna l-muli ħajstenna minn għandna. Il-Knisja tkompli tallimna fid-dokument tagħha Lumen Gentium, u dokument tal-Konċilju Vatikan II, kapitlu 14. Huwa paragrafu eżistijaj li forsi ma tantx nisimgħu min jikkwotawh perdonu tal-jiem tal-Knisja u mhux qed ngħid dawn biex inbeżżaw u ftakru dan kollu huwa the background tat-tama kbira li Alla tisalvana, imma ma nistax naħbi minnkom maħbubin tiegħi il-possibilità li aħna nistgħu nitilfu ruħna għal dejjem fl-infern. U ta' mhux għax irid inbeżżal xi ħadd, le, għax il-Knisja stess tallimna dawn l-affarijiet. Lumen Gentium 14 jgħidilna hekk. Ma jsalvax mela titkellem il-Knisja mill-possibilità li xi ħadd jista' ma jsalvax. Mela kif qed qabel mhux vera din l-idea li Alla tantu ħanin li kulħadd ħajsalva żgur. Isimgħu. Ma jsalvax min għalkemm imsieħeb fil-Knisja. Mela tista' tkun membru tal-Knisja u ma ssalvax ruħek. Qed naqra bil-mod u min irid jieħu nota ta' dawn l-affarijiet, il-dokument tal-Lumen Gentium,
paragraf 14, ma jsalvax min. Għalkemm imsieħab fil-Knisja ma jipperseverax fil-karità u għalhekk jibqa' iva fil-Knisja bil-ġisem imma ma jibqax fiha bil-qalb. Nifhmu dak klim? Jiena nista' nkun fil-Knisja b'ġismi, però m'iniex nippersevera fl-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Inkun isni b'ġismi hemmhekk imma m'iniex b'qalbi hemmhekk. Jiftakru għalhekk l-ulied kollha tal-Knisja. Mela jien u int. Kull minnu mammet, maħniex nitkellmu minn min mhux mammet at this stage. Nitkellmu fuq dawk iktar qudiem. Qed nitkellmu aħna li aħna imamdin. Jiftakru għalhekk l-ulied kollha tal-Knisja, kollha. Mhux dina għal dawk li huma fejn fien għadhom fil-bidu, dawk li huma l-iktar dajfa, anka min jaħseb li mhix il-qudiem, anka aħna saċerdoti, ir-reliġjużi, aħna minn aħna. Jiftakru għalhekk l-ulied kollha tal-Knisja illi din il-kondizzjoni għolja tagħhom ma jafuwiex il-merti tagħhom iżda l-grazzja speċjali ta' Kristu. Il-koll kemm aħna irridu narfu illi aħna qegħdin fil-Knisja mhux għall-mertu tagħna, mhux għax jistoqidna għax għamilna xi ħaġa aħna. Qegħdin fil-Knisja Kattolika għarafna l-verità sħiħa li fil-Knisja Kattolika mhux għax aħna speċjali, hija biss il-grazzja speċjali ta' Kristu, mhux aħna speċjali, il-grazzja li speċjali. U jekk għal din il-grazzja tal-lem il-Knisja, huma ma jweġbux bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil, mhux biss ma jsalvawx, iżda qed ikunu ġudikati b'severità akbar. Sistieħi, hawnhekk qed tgħidilna il-katekiżmu tal-Knisja li aħna li qegħdin fi Knisja Kattolika hija grazzja kbira. Però jekk ma nwiġbux għal din il-grazzja li l-Mulej qed jagħtina bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil, daw tliet affarijiet. Ħanibdew x'inhuma. X'jiġifieri twieġeb għal din il-grazzja bil-ħsieb. Jiġifieri inti ir-raġunamenti ta' moħħok iġġibhom jaqblu konformi mal-veritajiet li Alla urina fil-Bibja, mal-veritajiet kif tallimhomna l-Knisja. Twieġeb inti b'moħħok. Il-moħħ tiegħek tagħmlu jaqbel mal-moħħ ta' Alla, tagħmlu sink. Tissinkronizza moħħok mal-moħħ ta' Alla. Il-kliem li aħna ngħidu il-verità, mhux biss il-verità fuq l-ispett morali tal-li ma nikdibx, ma naqbadx gidma, li ngħid dak li nitkellem, dak li ngħid, allura dak nirraġuna, huwa skont kif għallem Kristu. Mhux Ġesu għallem mod u jiena nagħllem mod ieħor u jiena ngħid wejjeġ oħrajn. Il-kliem u l-emil li jiena ngħix il-Vanġelu, mhux biss naċċetta l-Vanġelu b'moħħi, mhux biss li nitkellem il-Vanġelu, li nippritka, imma li jiena ngħix dawn li tita flimkien. Jiena inwieġeb mela għall-grazzja li Alla tani li nara fil-Kristu mod sieħ fih dan il-Knisja Kattolika, irrid inwieġeb għaliha bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil. Aħna fin-nies qarrella fil-quddies għalhekk ngħidu wkoll l-inqas bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u nżidu wkoll bil-ħallejt mirjieti. Issa il-Knisja tgħidilna jekk għal din il-grazzja speċjali li rċevejna li narfu l-Kristu sħiħ fil-Knisja tiegħu, aħna ma nweġbux għaliha bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil. Mhux biss ma jsalvawx, iżda tkunu ġudikati b'severità akbar. Ħbieb, it is no joke. Qed tgħidilna Knisja li mela ma nistgħu nieħdu xejn for granted. Minkejja li qegħdin fil-Knisja Kattolika aħna nistgħu nitilfu ruħna.
żewġ affarijiet tgħidilna ma nsalvawx u l-ġudizzju tagħna huwa b'severità akbar. Issa din mhux ħalla qisu xi kattiv jew ma nafx le, aħna rridu nifhmu din eżisti. Aħna fil-kultura tagħna llum is-sens li aħna nkunu accountable anke lejn Alla, li aħna responsabbli għal grazzi li Alla jagħtina, dan is-sens ħafna drabi aħna warrabnieh. Isu kull mandi huwa fil-libertà tiegħi nagħmel bih li rrid jien. Le mhijiex hekk. Dak li Alla tani mhux biex nagħmel bih li rrid jien, biex nagħtihulu lura aħjar milli tawli. Din is-sens ta' responsabilità li dak li Alla tagħna u allura anke l-ġudizzju tagħna insibuha f'diversi momenti. Ġifieri ġiġa kwotajtilkom Luke 12:48 għax jekk tawk ħafna ifittxu li jieħdu minn għandek ħafna. Għandna l-parabola ta' meta min kien taħt talent, min taħt 3, min taħt 5. Dak il-wieħed illi ħeba dak it-talent, għallux ma morx poġġejtu l-bank. Dak huwa tiegħi u kont ittini rimax mill-li mor taħbih. U ġi ġudikat fuqha. Aħna rridu noqogħdu attenti sisti illi il-grazzi kollha illi il-mulej tagħna. Noqogħdu attenti li nwieġbu ġenwinament għalihom. Għax mhux biss nistgħu nitilfu ruħna ma l-ġudizzju tagħna jkun ikbar minn mhux kattoliku quddiem Alla. Għaliex? Għax ikbar mill-verità, ikbar mill-imħabba li Alla il-qajt mill-imħabba tiegħu milli għaraft, allura aktar qed nkun accountable fil-ħajja tiegħi. Iktar ma nifhem l-imħabba, ir-rifjut tiegħi tal-imħabba huwa aktar gravi. Mhux hekk? Inti immaġina kieku inti għandek it-tfal. Il-wieħed tajtu 5,000, l-ieħor tajtu 3,000 u l-ieħor tajtu 1,000. Min berbaq il-5,000? U inti tajtu 5, dak berbaqhom. Berbaq ħafna mill-fiduċja li inti tajtu. Tajtu ħafna u ħel ħafna. Il-weġa f'qalbek hija aktar. Ir-responsabilità tiegħu hija aktar għax inti wrejtu aktar fiduċja. Issa neżistijaj xi drabi l-element tal-ġustizzja rridu nwarbuh mill-ħajja tagħna. Imma l daqs kemm ħanin huwa ġust bibtiegħi. U forsi dan id-diskors mhux dejjem jinkwadra tajjeb fil-moħħ tagħna u l-Knisja għalhekk tiċċarawulna maħbubin tiegħi. U x'inhuma aħna daw l-affarijiet hekk kbar li Alla tagħna f'daw grazzi speċjali. Aħna nisara kattoliċi pereżempju eżistej għandna grazzi tas-sagramenti. Kemm qegħdin napprezzawhom bis-serjetà. Aħna għandna is-sagrament ta' qrar, l-Ewkaristija, is-sagrament ta' żwieġ, is-sagrament tal-Ordni Sagri. L-insara li mhumiex kattoliċi uħud minnhom, mhux kollha, m'għandhomx daw il-grazzi. Ħutna l-Ortodossi għandhom, imma ħutna l-Protestanti, l-Pentekostali, l-Evangeliċi, m'għandhomx daw, għandhom affarijiet oħrajn bħal mill-kelma tal-Alla, ma s-sagramenti m'għandhomx. Nistgħu nifhmu li aħna anke quddiem Alla rridu nagħtu kont ta' x'għamilna bis-sagramenti. Is-sagrament ta' tqarbin pereżempju, aħna qed nitqarbnu b'sagrileġġ jew le. Kulħadd jarbel il-kuxjenza tiegħu. Ara fil-kuxjenza tiegħek intix titqarben bidnu b'mejjed fuqek jew le, għax hija serja. Li inti tqarben fl-istat ta' dnu b'mejjed, ara quddiem Alla kif inhu l-istat ta' ruħek. Hija serja li inti fejn fien saċerdot u s-sagrament tiegħek tal-Ordni Sagri ma teżerċitaħ kif suppost. Hija serja. Hija serja li s-sagrament ta' żwieġ tiegħek inti ma tgħixux kif għandek tgħixu. Eżisti aħna li nagħtu kont lil Alla iva. Ma nibżawx ngħiduha irridu nagħtu kont lil Alla. Alla li huwa ħanin magħna ħafna kemm irridu. Eżisti. Però Alla li jirrispetta l-libertà tagħna u l-konsegwenzi li jiġu mill-għażliet li aħna nagħmlu. Bibtiegħi. Allura nġiġkom ħafna mill-qalb. Dan mhux diskors biex ibeżżana. Bil-maqlub dan diskors irid ikun wow, il-mulej tant iħobbni. Jiena rrid nikkollabora to the full mal-imħabba u iktar ma tani iktar irrid nagħtih lura. Ikbar mi kbira l-grazzja tiegħu f'ħajti, iktar irrid inwieġeb lura
iktar matani, iktar jistenna minni, imma jistenna minni frott relazzjoni ta' maħabba. Jekk tani kollox jistenna kollox minn għandi. Allura ejjew nagħmlu kuraġġ. Min-naħa rrid li ma neħdux is-salvazzjoni tagħna for granted, min-naħa rridu nikkonvinti li Alla jridna nsalvaw, imma rridu nagħmlu il-ħila tagħna. Il-parti tagħna rridu nagħmluha to the full, u dan qed ngħidu fil-qafas li aħna Kattoliċi. Ġimgħoti lilna ħafna, allura l-Mulej se jistenna minna ħafna. Jalla nkunu grati għal dak kollu li Alla jagħmel magħna.